Nsellimlek Patri Juan, Salam lilek Glenn, grazzi tal-li rġajt il-qajtna. grazzi lilkom. Illum qegħdin hawnhekk fil-knisja propju dedikata lil Santa Teresa, Santa Teresa ta' Ġesu. Min kienet? Ekku, propju qegħdin nagħmlu din l-intervista f'din il-knisja għaliex din hija knisja li għandha storja kbira, speċjalment għax kienet l-ewwel knisja fid-dinja iddedikata l dil qaddisa wara li ġiet ikkanonizzata. Din hija l-ewwel waħda fid-dinja kollha li ġiet iddedikata l dil qaddisa. Ek Santa Teresa ta' Ġesu, ħafna drabi meta ngħidu li Santa Teresa, ħafna drabi l-idea ta' ħafna tmur Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Dik li tkun bil-fjuri, mentri din hija l-om Santa Teresa ta' Ġesu li qegħdin se nitkellmu dwar llum hija l-om dik li waqfet l-ordni, irriformat l-ordni Karmelitan bil-għajnuna u flimkien ma' San Ġwan tas-Salib. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li lila mbagħad hemm il-Knisja Santwarju ta' Santa Teresa ġewwa Birkirkara dedikata lilha, dika hija waħda mis-sorijiet fl-ordni imwaqqaf minn Santa Teresa ta' Ġesu. Dun George Preka kien ħobb jidilha x-xieħa. U kważi xi minn daqiet tajjeb li nissemplikaw b'dak il-mod għaliex għax din hija l-om, dik li bdiet kollox, għexet anki ħajjitwal naturalment, u hija dik li bdiet bidu għar-riforma. Issa, min hi Santa Teresa ta' Ġesu jew Santa Teresa ta' Avila? Hekk, din hija persuna, aħna fuq San Ġwan tas-Salib konnedna dak il-persuna li kien mimli mħabba l-Alla. Santa Teresa hija dik li għamlet l-esperjenza ta' Alla, kell esperjenza ta' Ġesu fl-umanità tiegħu. U din l-esperjenza li kellha ma' Ġesu tant kienet b'saħħitha u qawwija fil-ħajja tagħha li sħaba s-sorijiet meta raw din l-esperjenza xtaqu li dina twaqqaf komunità ċkejkna ħalli ma wkoll jaslu għal din l-esperjenza ta' Ġesu. Issa biex nifhmu anki għaliex waslet għal din l-esperjenza ta' Ġesu rridu nkunu nafu ftit il-karattru tagħha. L-ewwel twildet fis-seklu 16 ġewwa Spanja, ġewwa Avila, din il-belt ta' 100 kilometru l-pod minn Madrid, fejn nannuha kien mar jgħix. Għaliex ma nannuha mar jgħix Avila? Għax nannuha kien ludi mill-belt ta' Toledo li kienet il-kapitali dak iż-żmien ta' Kastilja, belt importanti. U nannuha li kien ludi ikkonvertit, apparti il-penitenza li kellu jagħmel, però kien hemm persekuzzjoni mill-Inkwiżizzjoni u kollox, kien wara li hemm il-penitenza li ġie mitlub mar jgħix f'din il-belt ta' Avila u beda hemmhekk is-suq tiegħu, il-kummerċ tiegħu. Dan id-demm ludi f'Teresa narawh. Jiġifieri anke jekk huma saru insara, narawha li fil-mod kif titratta l-affarijiet kienet verament taf kif tagħmilhom. Missiera kien miżżewweġ, il-mara mititlu wara sentej u ħallih b'żewġ tfal. Reġa' żewġ missiera għamel 19 sena miżżewweġ u it-tieni mara ħallitu b'10 tfal. Jiġri kellhom 12 tifel, kienet familja kbira. Però kienu relattivament tat-tajjeb. Ġol belt ta' Avila, belt mill-isbaħ, iffortifikata, jiġifieri llum dak iż-żmien kien hemm diversi bliet bħala, illum hija waħda mill-ftit bliet li nsibu iffortifikata ġewwa Spanja u twildet u għexet hemmhekk fl-1515. Tajta ċkejkna kellha xewqa kbira li tmur il-ġenna. Semet li f'pajjiżi viċin kienu qegħdin il-Mużulmani jaqbdu l-insara u joqtluhom, u għal dik ir-raġuni li tmur ta' 7 snin ikkonvinċi tilħuha għax kellha kapaċità li tikkonvinċi ħafna li flimkien imorru jgħidu li huma nsara u joqtluhom u hekk tixtri l-ġenna bl-irħis. Imma kif ħarġu mill-miswart tal-belt ta' Avila ftit il-qudiem iltaqa' tziju tagħhom li reġa' ħadhom lura. Allora dan imbagħad marret tgħix id-dar u bdew qisu jibnu bħal eremitaġġi kmamar ċkejknin ta' biex ikun jistgħu jitolbu u jinqatgħu mid-dinja qata tifla. Fl-adolescenza naturalment bdiet tiġri moħħha bħal tfajliet u xuventur l-oħra normali, iktar u iktar omma li kienet tkun marida ħafna kienet tħobb taqra romanzi u din għat-tifla kienet tara l-omma taqra romanzi u di kienet taqra minnhom u saħansitra kitbet wieħed hija stess. U missiera mbagħad speċjalment wara li mietet omma meta kellha fit-34 kellha 19 sena meta rat li mietet omma bata ġo skola border tas-sorijiet, jiġifieri għalaqa ġo monasteru. Ma kien hemm xejn ta' barra minn hawn ta' u hija kienet taqra l-kitbiet tagħha tgħid
titkellem dwar id-dnubit tagħha, ma għamlet ċejta barra minn hawn. Id-dnubit tagħha kienet sempliċement li Alla kien jixraqlu kollox u ma tatux kollox fil-bidu dezzol, ma għamlet ċejta barra minn hawn. Imma tant l-esperjenza tal-Alla fil-umanità tiegħu li ħasset li qed tonsu li naqsitu għax setet tagħtih minn qabel iktar kollox. Hemmhekk ħasset is-sejħa li tidħol reġusa. L-intenzjoni ma nistgħux ngħidu li kienet perfetta għaliex l-istess raġuni kienet aħjar ħajja ta' penitenza hawnhekk milli mmur nintilef għal dejjem l-infern. Daħlet fil-konvent ta' istorjiet tal-inkarnazzjoni, daħlet Karmelitana mela indbatet border mal-Agostinjani, imma daħlet mal-Karmelitani f'dal monasteru li għadu jeżisti llum, monasteru kbir li dak iż-żmien kien hemm bejn 130 u 180 sorru dejjem kienu jvarjaw in-numri, imma fuq il-100 żgur, fuq il-130 żgur. Nitkellmu fuq liema żminijiet? Seklu 16, 1500 jitwildet fl-1515. Ġifieri f'nofs ftit qabel in-nofs tas-seklu 16. Daħlet f'dal monasteru kbir kien hemm diversi raġunijiet għaliex kienu jkunu komunitajiet kbar, l-ewwel ma kienx hemm ħafna komunitajiet bħal minn millum. U bħalma saru wara. U tina ħaġa kien hemm anki ħafna drabi il-ġenituri li kienu jgħalqu lil uliedhom bniet biex il-wirt ma jinqasamx ħafna. Kien ikun hemm familji kbar, mhux verament ħafna minnhom ikunu avukati kif suppost għandu jkun. Daħlet hemmhekk u kienet tgħix il-ħajja tagħha, però kienet mardet. Mardet u ndbatet għal kura. U f'ċertu f'mument anki spiċċat f'koma. Tant li diġà kienu poġġew il-qabar, fetħu l-qabar biex jitfnuha. U biex ikunu ċerti wara xi 3 u 4 ta' koma, dewbula x-xema fuq għajnejha biex jaraw jekk kienx verament mejta jew le. U fil-fatt kienet għadha ħajja u mnalla għax kienu se jitfnuha mejt ħajja ġifieri. Alla baqa' jmexxiha tagħmel din l-esperjenza, ħafna mbagħad esperjenza direttament anke ma' Kristu, hawnhekk hawn ħafna kwadri jirrappreżentaw anke mumenti mill-ħajja tagħha, l-esperjenza tal-passjoni ta' Kristu, u f'ċertu stadju kien hemm dik li tisejħ il-konverżjoni tagħha. Sperimentat li dan Kristu li ġi u sar bniedem għadu bniedem magħna u li jiena nista' nagħmel l-esperjenza diretta tiegħu. Hija mbagħad bdiet tgħix dan fil-konvent. U hi kienet kuntenta fil-konvent fejn kienet. Ma kellix ħsieb li tagħmel ir-riforma, ma kellix ħsieb, imma sħaba bdew jimbuttaw ħan nitkellmu hekk u waslet għal din l-idea li twaqqaf din il-komunità ċkejkna darba b'numru 13 mal-madre li mbagħad hija kienet tgħixu l-ħajja tal-apostli tad-dixxipli fejn poġġiet kollox fuq it-talb u l-meditazzjoni. Il-komunità tgħix b'ħajja ta' talb, satej meditazzjoni u satej rikreazzjoni. Għax hi kienet saqajja fl-art u kienet taf l-affarijiet u tagħmel l-affarijiet. Waqfet dal-monasteru ġara li imbagħad ġie l-ġeneral tal-Ordni Rossi fil-1567 u ra li din il-mara Santa Teresa wettqet dak li hu kien tant jixtieq iwettaq u li ma kienx kapaċi jwettaq jekk ma jagħmilx diżastru u ħalla f'idea li twaqqaf monasteri oħra u saħansitra ta' il-fakultà li twaqqaf konventi għall-patrijiet. U għallura spiċċat fetħet fi żmienha mela mill-1562 sal-82, pratikament f'20 sena xi mietet fil-1582, waqfet 17 il-monasteru li minnhom daw il-17, 15 fetħithom u 2 fi żmienha bil-permess tagħha imma imwaqfin minn ħadd ieħor. Imma dejjem għax ma setax tivvjaġġa ħafna. Daw iddedikathom pratikament 10 minnhom lil San Giuseppe kellha devozzjoni kbira, kienet tgħid li hu li ħareġa li fejjaqa mill-marda tagħha, però baqgħet dejjem maradija. Però anke kienet maradija, ingħatat kompletament għal Ġesu. U speċifikament it-talim tagħha prinċipali huwa t-talb. L-ewwel semmejt il-San Ġwan tas-Salib u nafu li kien duttur tal-Knisja. Ekku propju. Santa Teresa kienet l-ewwel duttur mara tal-Knisja. Għaliex għażliet tal-Knisja u f'liema qasam? Mela, dan proset domanda tajba fis-sens għax kienu il-Knisja dejjem dutturi tal-Knisja kienu dejjem irġiel. U dejjem kienu jikkwataw il-frażi ta' San Pawl, in-nisa fil-Knisja għandhom jisktu. Hija frażi li qala f'kuntest San Pawl, mentri l-ispirtu jkellem lill-bniedem jista' jkunx raġel jew mara ma tagħmilx distinzjoni min jagħmel l-esperjenza tal-Alla dak li jwassal forsi l-Ispirtu Santu qed jagħżlu bħal mażal il-każ ta' Santa Teresa biex din twasslu lill-oħrajn.
U Santa Teresa hija l-ewwel mara fl-1970 li ġiet iddikjarata mill-Papa propju fl-1970, jiġri pratikament qegħdin ngħidu 50 sen ilu, għażilha bħala l-ewwel mara bħala dottur għallima kamp, il-kamp tat-talb. San Ġotta Salib hija dwar il-mixja li ruħ timxi fiha biex tasal għall-għaqda sħiħa Alla. Santa Teresa dwar l-esperjenza tat-talb. U Santa Teresa tallimna ħaġa fundamentali. X'inhu t-talb? It-talb hija dik ir-relazzjoni ta' mħabba ma' dak li nafu li żgur iħobbna. Mela t-talb mhux jeħlif not ma' dak li nħobb. Importanti l-esperjenza passata Alla jibni anki fuq il-fraġilitajiet tal-tana. Ġifieri Alla ma jgħodx jgħid dawn l-affarijiet ta' dan il-karattru, Alla jibni fuq dak li aħna. U x'kienet il-kwalità tagħha qabel ma ikkonvertiet? Tieħu pjaċir tqatta ħafna ħin fil-parlatorju titkellem mal-ħbieb u ma tal-familja. Issa dik l-esperjenza li kienet tagħmel mal-familja jiskoprit li jekk hemm xi ħadd li verament jixraqlu li nqattaw ħin miegħu huwa Alla. U allura li t-talb hija din l-esperjenza mal-Alla. Issa naturalment fil-kitbiet tagħha tidħol f'ħafna dettall. Ġifieri kwestjoni din hija definizzjoni. Imma mbagħad fil-kitbiet tagħha b'diversi modi dejjem titkellem u tispjega dwar it-talb. U allura il-kitbiet tagħha anke jekk pereżempju suppost qed titkellem dwar ħajjita, il-ktieb tal-ħajja, magħruf tal-ħajja, iktar milli qed tgħid fatti mill-ħajja tagħha, qed tgħid kif it-talb bidlilha ħajjita. It-triq tal-perfezzjoni tgħidilna kif aħna m'hemmx għalfejn ħsibijiet straordinarji biex nagħmlu t-talb biex nimmeditaw għax biżżejjed ġara darba mill-kwalitajiet minn qabel li aħna nimmeditaw fuq it-talba tal-missierna. Il-ktieb il-Kastelġewwini jurina kif ir-ruħ permezz tat-talb tgħaddi minn stadju għal ieħor sa ma tasal għall-għaqda mal-Alla. Mela pratikament qisu parallel ma dak li jgħid San Ġotta Salib, però tgħidilna hi li wieħed jgħaddi minn stadju għal ieħor permezz tat-talb. Mela allura Santa Teresa ġiet magħżula bħala l-ewwel mara dottur tal-Knisja propju minħabba li hija titkellem u tgħallem dwar it-talb. Għaliex tikteb Teresa ta' Ġesu u jekk hemm xi kitbiet oħra tagħha forsi li nixtaq tissemmi u ma semmejtx. Santa Teresa tikteb ħafna u ħafna. Timmaġinaw li dinha ħin ma kellix. Imma ħafna drabi fil-għaxija għad-dawl tax-xema bil-qeda fl-art fuq il-koxxa tat-tieqa li tagħti tat-taraġġ kien hemm bħal żewġ tarġiet li jagħtu għat-tieqa. Ġifieri kienet tikteb minn duda fl-art dik il-kesħa ma kellhomx il-heating u tikteb. Għaliex tikteb l net ridet hija dejjem ridet tkun ċerta li qiegħda fit-triq tajba. Qegħdin fis-seklu 16 u ħafna kienu qed jiġu ngannati mid-demonju, anki b'viżjonijiet, ikella ħafna viżjonijiet, imma anki d-demonju kien jinganna u fuq dawn San Ġotta Salib jgħid li qatt ma nridu norbtu ma' dawn il-viżjonijiet li wieħed jista' jkollu għaliex għax l-importanti dak kollu li kellna nkunu nafu għalunna l-missier permezz ta' ibnu li ġie fid-dinja fil-Vanġelu għandna kollox. Dawn il-viżjonijiet privati ma jżidu xejn ma' dak li diġà nafu, imma b'dana kollu Alla lil xi wħud jażilhom itihom dawn il-viżjonijiet personali għal xi missjoni partikolari. Issa Santa Teresa għaliex tikteb kienet is-seklu 16 l-Inkwiżizzjoni jissuspettaw f'kulħadd u iktar f'mara li għandha l-viżjonijiet. Il-Knisja dak iż-żmien hija titkellem dwar it-talb, saħansitra kienet tiskoraġġixxi li l-insara jitolbu, speċjalment meditazzjoni, ġifieri fil-kwiet. Kienet pratikament tgħidilhom biex ma jitolbux. Għax il-fatt li toħroġ barra mit-triq kien l-iktar ħaġa sempliċi. Hija bil-maqlub temmen dwar l-qawwa tal-importanza tat-talb anke jekk hemm ir-riskju li wieħed joħroġ barra mit-triq. Issa għaliex tikteb li wieħed biex tkun ċerta li qiegħda fit-tajjeb. Kull persuna ta' intellett ta' xi kienet temmen ħafna fl-iskola, kull patri u saċerdot li kienet tiltaqa' miegħu li taf li hu ta' skola kienet tiftaħ qalba miegħu biex tkun tista' jkollha garanzija li mhix qiegħda fl-iżbal. Tant kemm għax riedet tkun u fl-aħħar tispiċċa b'dik il-frażi famuża jiena bint il-Knisja, semmut bint il-Knisja, xi ħaġa straordinarja għax beżet dejjem li għall ħarsqat tinqabad fl-Inkwiżizzjoni u kien hemm mument illi l-ktieb tal-ħajja b'vendikazzjoni ingħata lill-Inkwiżizzjoni. Allora hija x'tagħmel? Hija tikteb, tintalab biex tikteb
li huma l-kodba prinċipali tagħha. Il-ktieb tal-ħajja effettivament mhux tant ktieb dwar il-ħajja tagħha, hija ktieb iktar minn ħaġa oħra illi hija fl-ewwel kapitli tispjega iva l-ewwel mumenti tal-ħajja tagħha, imma kif qedtilkom huwa ktieb li qed juri kif it-talb ibidli l-ħajjitha. U wara li tagħmel l-ewwel kapitli titkellem dwar l-ewwel żminijiet ta' ħajjitha, mbagħad taqbad direttament titkellem dwar it-talb u gradi differenti tat-talb. Tifret 4 gradi il-talb tal-ġabra, tal-kwiet, tar-raqda tal-fakultajiet u tal-estasi. U tispjegahom b'4 modi. Tgħidlek pereżempju, u tuża l-eżempju tal-ġnien. Il-ġnien biex jissaqih hemm diversi modi. Bil-barmil. Barmil wara l-ieħor trid ħafna sforz u ftit ilma. Hija t-talb tal-ġabra. Tipprova tinġabar, hija l-ewwel grad. Meta inti qed tipprova titlob u l-idejat jiġu minn kull imkien. Ma tistax tikkonċentra aktar. Imma mbagħad hemm grad ieħor wara dak tal-ġabra, il-grad tal-kwiet. U x'inhu da? Li hawnhekk issa mhux iktar ittella bil-barmil, imma qed iddawwar rota li kollha l-bramel u inti dejjem allura sforz inqas, imma qed iġġib iktar ilma. Il-talb tal-kwiet. Ir-raqda tal-fakultajiet fejn inti ma tagħmel xejn u tħalli l-Alla jaħdem. Hija pratikament meta inti għandek xmara tiddevja l-ilma tax-xmara u ġġib ferra tal-ilma għall li tiegħek. Tagħmel sforz darba, volum kbir ta' ilma. Inti ma tagħmel xejn, ħlif fil-bidu, imbagħad f'idejn Alla. Huwa gradi tat-talb. L-aħħar wieħed tal-istasi. Meta tiġi x-xita li s-saqqi kullimkien u ma tagħmel xejn. Allora hawnhekk dawn l-4 modi ta' kif jissaqqa l-ġnien, Santa Teresa qed tispjega 4 modi kif aħna ngħixu momenti differenti tat-talb. Il-momenti tat-talba, tal-ġabra, tal-kwiet, tal-raqda tal-fakultajiet u tal-estasi. 4 diversi modi tat-talb. U mbagħad tgħaddi għall-ħajja mistika. Ir-ruħ kompletament mitlaqa f'idejn Alla tispiċċa strument f'idejn Alla. Dan fil-ktieb tal-ħajja. Mela vera qed titkellem fil-bidu dwar momenti tal-ħajja tagħha, imma mhux se nkunu nafu il-ħajja tagħha mill-ktieb tal-ħajja, għax hemmhekk li jinteressa kien li turi kif it-talb ibiddel il-bniedem. It-talb ma jistax ħall normali, tiġi f'kuntatt ma' Alla. Kif jista' jkun il-ħajja taqba' tiegħek l-istess? Il-ħajja ta' talb dik kuntatt ma' Alla. Jekk inti tiġi f'kuntatt ma' Alla, bil-fors il-ħajja tinbidel. Bħalma l-borma li qiegħda fuq in-nar, ġara darba poġġejta fuq in-nar, l-ilma jisħon. Awtomatika. Jekk niġi f'kuntatt ma' Alla, jien ma nistax neqpa' li bqajt. Il-ħajja tiegħi tiġi tixbaħ l-ilma li tpoġġih fuq il-borma fuq in-nar, l-ilma jiġi sħun bħan-nar li qed isaħħan. Jekk teqpa' l-bot min-nar, teqpa' kiesaħ. Imma hekk kif toqrob lejn in-nar li huwa Alla, il-ħajja tiegħek tinbidel. Din hija dak li tikteb fil-ktieb tal-ħajja. It-triq tal-perfezzjoni meta saru jafu li kitbet is-sorijiet ktieb dwar it-talb jew dwar il-ħajja tagħha, da ma kellhomx il-fotokopi, ma kellhomx il-pubblikazzjonijiet, ġie ppubblikat snin wara dal-ktieb tal-ħajja, ma kienx hemm il-fakultà li jaqrawha online jew xi ħaġa bħal di jew jisimgħu fuq xi MP3 jew xi ħaġa minn daw. Talbuha tiktbilhom xi ħaġa oħra. Tikteb xi ħaġa differenti kompletament, fis-sens ġifieri, però dejjem fuq it-talb fil-ktieb tal-perfezzjoni. L-ewwel tispjega għaliex bdiet il-fundazzjoni, imma mbagħad wara tedinna li hemm bżonn qabel ma tibda titkellem dwar it-talb, tedinna li hemm bżonn ta' 3 kwalitajiet biex aħna nibdew nitolbu. L-imħabba tal-proxmu, id-distak u l-umiltà. Dan huwa fondamentali. Ma nistax nibda nitlob jekk m'hemmx dawn it-tlieta li huma. Ma nistax nippretendi li nagħmel minestra jekk m'għandix ħaxix. Billi għandi l-borma, billi għandi l-burner u għandi l-ilma ma għamilx minestra. Ħafna jaħsbu li t-talb sempliċement toqgħod bil-qiegħda u daqshekk tfaqqas subajk u tibda titlob. Jekk m'għandekx da 3 kwalitajiet u t-tlieta li huma, min għalik qed titlob u qed tikkomunika mhux malla miegħek innifsek. Bħalma naraw fil-Vanġelu, il-Pubblikan u l-Fariżew li qegħdin jitolbu. Il-Pubblikan
u l-liħor it-tajb li qed jitlob biex inti l-ewwel ħaġa li tagħmel huwa l-imħabba tal-proxmu. Ġifieri irrid inkun f'paċi ma' kulħadd. Min hemm titlaq faċli mhuwiex. Imma jien kif nista' nikkomunika mal-Alla jekk jiena miġġieled mar-ritratti tiegħu. Id-distak. Dawk sori ta' kawsura kienu x'distak li ikollhom. Tas-seklu 16 min jaf x'aks kien hemm. Distak mill-familja. Ħafna darbi tibqa' iġġor il-familja tiegħek isek inti distak minnek innifsek. Jiġifieri jiena kif nista' nikkomunika mal-Alla jekk moħħni fizzija. Jekk jiena moħħni fl-uġieħ ta' żaq li għandi. Mela imħabba tal-proxmu, distak u umiltà. Xi tfisser l-umiltà? Li jiena nirrikonoxxi li hu l-ħallieq u jiena l-kreatura. Kif nista' nikkomunika mal-Alla jekk jien m'iniex nirrikonoxxi li hu l-ħallieq is-sit tal-univers u jiena l-ħolqien tiegħu? Għaliex it-talba tal-pubblikan ġiet aċċettata u tal-Fariżew le? Għax il-Fariżew beda jitkellem miegħu nnifsu ħaseb li Alla xi wieħed hekk iltaqa' miegħu is-suq tal-belt. Mentri l-pubblikan kien jaf li dak huwa l-ħalliq huwa nidem. Għalhekk inti tmur quddiem dak li ħalqek u inti midneb x'tgħidlu? Jien jiddispjaċini. Biex tibda minn hemm għalhekk l-umiltà tittaraf lilek innifsek, tittaraf li inti kreatura u li dak il-ħalliq tiegħek. Imbagħad titkellem tagħmel kumment fuq it-talba tal-missierna. X'inhi f'din it-talba? X'qed tgħidilna? Qed tgħidilhom isma' qed jgħidulkom ma tistgħux tagħmlu meditazzjoni, sorijiet tikkonfondu xejn. Ħadd ma qed jgħidilkom tagħmlu meditazzjoni. Irriflettu dwar it-talba tal-missierna. Jekk tirriflettu tajjeb dwarha, dik waħedha toħodilkom satej. Biex tirrifletti biss dwar x'qed ngħid fit-talba tal-missierna u allura tikkummenta pass wara l-ieħor it-talba tal-missierna. Missierna, mela aħna qed nirrikonoxxu li aħna l-ulied li qed ninaqdu mat-talba ta' Ġesu. Jiena qed nitlob jiena maqut ma' Ġesu f'talba waħda lil dan il-labba tagħna. Li inti fis-smawiet, Alla mhux il-bot minni, Alla jinsab ġo fija. Jitqaddes ismek, dan huwa dak li għandna nitolbu, għandna rridu inkabru nirrikonoxxu li ismu qaddis. Tiġi saltnatek qed nitolbu li s-salta tiegħu tippenetra il-qlub tiegħi u ta' kulħadd. Tiġi sal ikun li trid int. Kif is-semek do fl-art, irrid nikonoxxu li hu l-ħallieq u jiena l-ħolqien tiegħu, il-kreatura tiegħu u nagħmel dak li jgħid li hu. Tiġi saltnat, ikun li trid kif is-semek do. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Hawnhekk nibdew naħsbu ġietna waħda tajba, qed nitolbu biex ikonna l-ikel ta' kuljum. Santa Teresa qed tgħid Alla jħossib il-kulħadd. Ma nibżon li qogħdu nitolbuh itina nieklu għax hu jaħseb anke fin-nemel aħseb wara kemm se jaħseb fik. In-nemel ma jqogħdux jitolbu l-ħobża ta' kuljum u xorta Alla jipprovdilhom. Lilek mhux se jipprovdi. Mela x'qed nitolbu? Qed nitolbu għaliex doppja ħobżna ta' kuljum għatina llum. Jekk ta' kuljum inti talba ta' nofs paragrafu ta' kuljum għatina llum. Għaliex? Qed ngħidu tina lilek innifsek fl-Ewkaristija illum u dejjem. Fit-talba tal-missierna bla ma nintebħu qed nitolbu dejjem għall-vokazzjonijiet. U x'illum dik hija l-problema waħda mill-problemi tal-Knisja li m'hawn saċerdoti. Jekk jiena nitlob it-talba tal-missierna bil-kif suppost, qed nitlob li jkun hawn l-Ewkaristija kuljum u biex ikolli l-Ewkaristija għandi bżonn is-saċerdot. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dnubietna għaw tiġi il-vera talba li aħna nistgħu nagħmlu u li għandna nagħmlu l-missier. Jekk hu l-ħallieq u jiena l-midneb u biss jista' jaħfirli u lest li jaħfirli, kif nista' ma nitolbux l-unika ħaġa li nista' nitlob lilu biss u li għandi bżonn nitlob għax mingħajrha ma nistax insalva li jaħfirli d-dnubieti b'kundizzjoni tgħid Santa Teresa li jiena naħfer lill-oħrajn. Santa Teresa tgħid għax hija prattika l-aħħar. Mhux qed jgħidilna Ġesu aħfrilna d-dnubietna għax jiena lest li nagħmel ħafna penitenzi. Alla mhux se jimpressjona ruħhom bil-penitenzi. Jekk inti biex inti jaħfirlek, tkun lest li taħfer lill-oħrajn. Jekk jiena ma naħfirx, bliema wizz se nidher quddiem Alla nitolbu jaħfirli. Aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfir minnu ħadd għalina iddaħħalniex fit-tiġrib
iżda l-isna mid-dinja. Hawnhekk interpretazzjoni xi tfisser sempliċement qed ngħidulu. Meta fit-triq se jkun hemm ħofra li fiha nistgħu naqgħu. Qegħdinna minn qabel ibatidna messaġġ u fakkarna biex il-mobile ma ħalluh silent biex malli jasal il-messaġġ jiena ninduna u ma naqax fil-ħofra. Mela mhux hu qed iwaqqana, qed ngħidulu isma' fakkarna minn qabel. Meta jkun ġej il-periklu iftħilna jnejna tħallix niġu mkannati mid-demonju ħalli ma naqgħux fil-ħofra. Amen. Dina sa Teresa tispjega fit-tieni parti tal-ktieb it-triq tal-perfezzjoni u s-solit qed tidilhom jekk titolbu dit talba ikun biżejjed. Hemm mbagħad il-ktieb il-Kastell Ġewwieni li wkoll ġie mitlub lilha x'inhu l-idea ta' dal-ktieb. Il-ktieb huwa qed tgħid aħna r-ruħ tagħna hija bħal kastell u rridu nidħlu permezz tat-talb minn kamra għall-oħra sa ma naslu fis-seba' mansjoni. Ġifieri sa ma naslu li Alla jammar b'mod sħiħ ġewwa fina. X'inhu l-mod kif nasal minn paqsa dal-ieħor? Permezz tat-talb. Imma jiena bħal ġorruħ, bħal dal-kastell li rrid nersaq nimxi pass wara l-ieħor sa ma nasal Alla da sħiħa Alla meta nħoss lil dan Alla li qed jammar ġewwa fija. Hemm imbagħad il-ktieb tal-fundazzjonijiet mill-ġdid. Forsi nippretendu li qed tispjega dwar il-fundazzjonijiet, tagħti ħafna dettalji dwar kull fundazzjoni, imma mill-ġdid anki hemmhekk il-fokus huwa t-talb. Tinsewx għandna qegħdin is-seklu 16, itwildet fil-15, fis-17 Luteru jibda l-riforma protestanta li qasmet il-Knisja fl-Ewropa fit-tnejn li kienu qed jidħlu fil-knejjes ikissru l-tabernakli u jxerdu l-Ewkaristija u kien dak li xpruna li biex l-intuizzjoni li tawa biex tiftaħ il-komunità tibdija. Għaliex? Kif jista' jkun Kristu jiġi mal-trattat dak il-mod. Fetħet monasteri għalet għall-inqas ikun hemm post għall-inqas li huma tantx għandu ħbieb, il-ftit ħbieb li jkollu ikunu tajbin. U jkun hemm post ieħor fejn l-Ewkaristija tiġi meqjuma. U allura fil-ktieb tal-fundazzjonijiet qed titkellem iva dwar fundazzjonijiet li qed tagħmel daw 17 il-monasteru li fwaqfet fi żmienha, imma l-idea prinċipali hi postijiet fejn ikun hemm nies li jinġabru għat-talb. Mbagħad hemm kwantità kbira ta' ittri, kwantità kbira ħafna ta' ittri daw il-kitbiet l-oħra kollha maqlubin għal Malti, imma l-ittri hemm ħafna ittri. Dak iż-żmien meta tibgħat ittra ma tixpoġġi bolla, iħallas il-bolla min jirċeviha. U Santa Teresa kienet tabbuża minn dis-sistema tikteb ittri għax kellha għalfej tikteb, imma anke għax ma kellix għalfej. Kieku kellha tħallas il-bolol għall-litri kollha li kellha ma kienet tkun kapaċi tibgħathom, imma kien hemm dis-sempliċità li tibgħat litri u naturalment jaħseb l-oħrajn biex iħallsu il-bolol tagħhom. Se nispiċċa kif spiċċajna fil-qaddisin l-oħra x'naħseb li importanti u forsi anke biex tiġbor kollox f'daqqa jekk jiġifieri fil-konklużjoni. Kemm għadhom rilevanti it-tagħlim u l-kitbiet tagħha tas-seklu tal-1950s illum. Tal-1550s użani u 1950s. Is-seklu 16. Tħares għaddew mijiet ta' snin. U tibta tirrealizza taqrom tgħid din qed tikteb fuq ċirkostanzi ta' żmienna. Tgħid imma din qed titkellem fuq għax il-bniedem jibqa' dejjem bniedem. Id-demonju jibqa' dejjem demonju li jipprova jittental lill-bniedem. U Alla jibqa' Alla. Mela dak li aħna għandna esperjenza ta' persuna li għamlet esperjenza ta' Alla. F'sitwazzjoni u f'kuntest ta' arena li qed tiġbaħ lil tagħna. Tgħid li mad-dinja nbidlet ma nbidel xejn. Jinbidlu l-fatturi xkejkna qabel konna bix-xema issa bid-dawl tal-elettriku. Jinbidlu il-modalità, id-demonju jbiddel forsi ftit kif juża l-odda imma l-odda tiegħu li jinganna u kien jipprova jinganna fis-seklu 16 u għadu jinganna llum. U allura l-importanza tal-linna ta' Teresa, ta' din l-unjoni malla, ta' din ir-relazzjoni miegħu li għandna nżommuh ħabib, li nagħmlu l-esperjenza tiegħu fl-umanità. Din hija esperjenza li hemm bżonn li nieqgħu nagħmluha u hemm bżonn nagħmluha u forsi hemm bżonn iktar li nagħmluha fis-seklu llum milli kien fi żmienha. F'kuntest fejn is-soċjetà kompletament warbet lil Alla biex poġġi lil Alla il-flus u l-karriera, il-messaġġ ta' Santa Teresa huwa iktar validu minn qatt qabel għaliex turina li fl-aħħar mill-aħħar ħaġa waħda importanti l-esperjenza mal-Alla. Fit-talb li kien validu dak iż-żmien jibqa' validu llum. Patri Juan, grazzi ħafna ta' din l-informazzjoni sabiħa dettaljata fuq Santa Teresa ta' Ġesu. Grazzi lilkom.